Illum qegħdin niltaqgħu f'dan il-ħin mhux tas-soltu biex infakru il-mewt tal-mulej. Huwa bħalissa li Ġesu minn fuq is-salib ħareġ l-aħħar nifsijiet tiegħu biex rat ruħu lill-Missier għall-fidwa tagħna l-bnedmin. Il-Knisja minn dejjem ħadet ħsieb tfakkar din il-ġrajja b'solennità kbira. Illum ma jsirx qudies, it-qarbin isir biss fil-liturġija fil-Knisja u bħala vjat kull il-morda. Il-liturġija hija mqasma fi 3 partijiet. Il-liturġija tal-kelma twaslilna r-rakkont tal-passjoni skont San Ġwan. Imbagħad flimkien inresqu quddiem il-Missier it-talbiet universali u wara ssir l-adorazzjoni tas-salib. X'ħin din tispiċċa, il-koll mistiedna biex nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm tal-mulej fit-qarbin. Nitlobkom biex kemm jista' jkun matul din il-liturġija inżommu skiet u l-ġabra biex nidħlu aktar fl-ispirtu tal-ġrajja li qegħdin niċċelebraw. Issa nqumu bil-wieqfa nilqgħu fostna lill-isqof flimkien mas-saċerdoti li jidħlu fostna fis-skiet u kif jaslu qrib l-artal jimteddu b'wiċċhom mal-art bħala sinjal ta' qima. U aħna ninaqdu magħhom u fis-skiet ninżlu warkobtejna. Jekk joġobkom ninżlu warkubtejna fis-skiet. Inqumu bil-wieqfa għat-talba li tiftaħ din il-liturġija. Ftakar fil-ħnina tiegħek mulej u ħares dejjem u qaddes lil qaddejja tiegħek li għalihom ibnek Ġesu Kristu sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għid u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-profeta Iżajja jara lill-Messija dak li kellu jitbaxxa u jsofri l-umiljazzjoni biex bit-tbatija tiegħu ifiequ dawk li jħarsu leh. Nisimgħu l-ewwel qari.
Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-risq, jintrefa, jola u jkun il fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna indexu minnu għax wiċċu tħassar donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisa ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu slaten jalqu ħalqhom għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmit u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħi l-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal għerq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mard. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa fuqu l-mard tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-koll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu u l-mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Ħaqruh u hu għata lihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġa imbikma fit min iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh. U min qatt jaħseb fuq xortih? Iva, għaċtuħ mill-art tal-ħajjin, minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub u tawh qabar mal-ħżina u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda għerq. Iżda l-mulej oġbu jaksu bil-mart talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u qatt jara nisel u jitawwa l-jiemu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-batija tiegħu qatt jara d-dawl jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lill-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin għaliex hu offra ruħu għall-mewt u kien magħdud mal-mitembin u li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-mitembin. Il-kelma tal-mulej. Salm 30 li ser nitolbu flimkien talbu Ġesu fil-mument tal-agonija tiegħu fuq is-salib. Inkantaw flimkien il-kelmiet Missier nerħi ruħi fidejk. Missier nerħi ruħi fidejk. Flimkien. Missier nerħi ruħi fidejk. Fik mulej nistken ma jkolli għatax nirax. Fil-ġustizja tiegħek salvani, fidejk jien nerħi ruħi. Inteħlisni mulej Alla tas-sewwa. Flimkien. Missier nerħi ruħi fidejk.
minħabba l-edewa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' min ikasbara. Jitwerru l-ġirien tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni. Insewni bħal wieħed mejjed, sirt bħal ġarra mkisra. Flimkien? Missir nerħi ruħi fidejk, imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk hija xortija, eħlisni min jitledewa, min id-dawk li jeħduha kontrija. Flimkien? Missir nerħi ruħi fidejk, uri d-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek, fit-tiba tiegħek eħlisni. Issaħħu qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Flimkien? Missir nerħi ruħi fidejk, Missir nerħi ruħi fidejk. L-awtur tal-ittra lill-Lut jgħidilna li Kristu huwa dak li bl-ubbidjenza tiegħu eret il-mewt tagħna u tagħna l-opportunità li nsiru mill-ġdid ulied Alla. Din hija meditazzjoni mill-aktar xierqa għal dan il-jum tal-mewt glorjuża ta' Kristu. Nisemgħu it-tieni qari. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti. Meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smawiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa il-fidi tagħna u nistqarwa. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħnina u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju ta' San Ġwan jirrakkonta l-passjoni ta' Ġesu b'mod differenti mill-Evanġelisti l-oħra. Huwa jurina kif Ġesu wara li jaċċetta minn idejn il-missier dak li kellu jgħaddi minnu, jirbaħ fuq kull sitwazzjoni u fuq kulħadd. Sa fuq is-salib, Ġesu huwa s-sultan li rebaħ id-dnub u l-mewt u d-dinja. San Ġwan jurina kif, meta ntrefal fuq mill-art, Ġesu ġibet lil kulħadd lejh. Nitħejjew billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien.
insegu minn fuq il-kodba fejn hemm littra F mistednin biex twieġbu l-kol flimkien. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħa ġema soldati u xi jases mingħand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom Lil min qegħdin tfittxu. huma weġbuh Lil Ġesu ta' Nażaret. u hu qalilhom Jiena hu. Ġuda dak li tradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu huma resqu lura u waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu. Raġa staqsihom u huma qalulu Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmon Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-lemenija. Dan il-qaddej kien jiswu malku. Imma Ġesu qal lil Pietru Erġa' daħħal is-sejf fil-għan tiegħu. Forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux. Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-ases tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh għantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut għal poplu. Xmon Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu l-ieħor li kien mitħla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lil Purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? u weġibha. Le minix. Il-qaddejja u l-ases kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bart u għadu hemm asħana. U Pietru wkoll għad magħhom asħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħbi meċċejn. Għalfejn qegħdin tistaqsu lili. Staqsi lil dawk li semgħuni. Xejdilkom huma jafu x'għedt. kif qalek wieħed mill-ases li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu Jekk jien qed xi ħaġa mhix sewwa, urini fejn. Imma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' jidek fuqi. imbagħad Anna bat lil Ġesu marbut għand Kajfa l-qassis il-kbir. Xmon Pietru mela kien qiegħed hemm masħana u qalulu Inti m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? imma hu ċaħat u qal Le minix. wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien?
Pietru ċaħat għal darbohra u minnu fih idden is-serduk. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa l-Pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-Pretorju għax ma ridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? u huma weġbuh. Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex natuh f'idejk. Pilatu qalilhom Ħudu intom u ġġudikaw intom skont il-liġi tagħkom. imma l-Lut qalulu Aħna m'għandna seta noqtlu lil ħadd. dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu raġa daħal fil-Pretorju. Sejjaħ lil Ġesu u qallu Inti s-sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb Inti qiegħed tgħidu, int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-asses tiegħi kienu jiġġieldu biex ma nintax f'idejn il-Lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu Mela jint sultan? u Ġesu wieġeb Inti qiegħed tgħidu li jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu U l-verità x'inhi? kif qal dan raġa ħareġ quddiem il-Lut u qalilhom Jien ma nsib ebda ħtija fih. Issa intkom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għid. Tridux neħilsilkom lis-sultan tal-Lud. hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu Mhux lil dan, imma lil Barabba. dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qegħdu wielu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin quddiemu u jgħidulu Islim għalik, ja sultan tal-Lud. u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. u Ġesu ħareġ hemm barra, liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar u Pilatu qalilhom Arawh, hawnhu il-bniedem. x'inrawh il-qassisin il-kbar u l-ases bdew jgħidu u jgħidu. Salbu, salbu. Pilatu qalilhom Ħuduhu salbuh intom. Jiena ma nsib ebda ħtija fih. il-Lut weġbuh. Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu bin Alla. Meta sama dan, Pilatu aktar baża. Raġa daħal fil-Pretorju u qal lil Ġesu. Int mnejn int? Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu Li ma tkellimx? Ma tafx li jien għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta nsalbek? Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta fuqi kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk minn ta' lili fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-Lut issuktaw jgħidu u jgħidu Jekk teħles lil dan, tiksira ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed jeħodha kontra Ċesari. Meta semagħhom jgħidu dan, Pilatu ġib lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ li Tostrotos bil-luti gabbata. Kien jum it-ħejjija tal-għid għal-ħabta tas-sitzija. Pilatu qal lil-Lut Arawh lis-sultan tagħkom. dawk infexxew jgħidu
għal-mewt, għal-mewt, salbu. Pilatu qalilhom, Jien se nsallab lis-sultan tagħkom, imma l-qassisin il-kbar weġbuh, aħna m'għandniex sultan li fl-Ċesari. fl-aħħar tawulhom fidejhom biex isalbuh. Huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kidba qrawha ħafna Lut għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grek. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu, Ma kienx imissek tikteb is-sultan tal-Lud, imma dan qal jiena sultan tal-Lud. Pilatu wieġeb, Issa li ktibt. wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu lil bies tiegħu u qasmuh ferba, sem lil kull wieħed minnhom, u ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minn suġġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu, Ma nqattawiex, iżda nitfgħu x-xorti għalija u lil min tmiss jeħodha. dan ġara biex iseħħ l-iskrittura li tgħid, ħwejġ qasmu bejniethom u għal il-bies tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bil-ħaqq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu. Mara, hawn hu ibnek, Imbagħad qal lid-dixxieplu hawn hi ommok. u minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-iskrittura qal Għandi laċ, kien hemm biqja mimlija bil-ħall. Huma xarbu sponsa bil-ħall, waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħa il-ħall qal kollox huwa mitmum. imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Kulħadd jinżel għal kubtejh u jinżamm miskiet għal ftit. Billi kien jum it-tħejjija tal-għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-sibt li ġisma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifitlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu min ra bajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jitkissrulu. U hemm ukoll kitba oħra li tgħid huma tiħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Giuseppe minn Arimatija li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħħbi għax kien jibża mill-Lut, mar u talab lil Pilatu biex
jieħu il-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħaj il-ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl. Ġib miegħu taħlita ta' morr u sabbara tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh bil-faxex tal-għażel u bil-fwejjaħ kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien. U f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu imsallab li għadna kif smajna l-aħbar it-tajba tiegħu li narawh madwarna anki f'dawn l-istatwi li jirrappreżentawh tant tajjeb. F'Ġesu imsallab joqogħdu d-dbatijiet kollha tagħna. Hemm wisa għad-dbatijiet kollha tagħna. Jirriflettu id-dbatijiet tagħna jirriflettu f'Ġesu msallab. Nistgħu narawhom kollha kemm huma f'dan il-ġisem imbiċċer, f'din il-qalb imkissra, f'dan il-moħħ imtaqqal. Jekk humiex dbatijiet tal-ġisem, jekk humiex dbatijiet tal-qalb, jekk humiex dbatijiet tal-moħħ. U għalhekk qegħdin hawn illejla bil-persuna sħiħa tagħna, bil-moħħ tagħna, bil-qalb tagħna, bil-ġisem tagħna. Għax hawn wisa għal kull esperjenza ta' dolur, ta' dbatija li ngħaddu minnha. Interessanti però li l-Vanġelu tal-lum kif smajna tant tajjeb jibda fi ġnien, il-ġnien taż-żebbuġ u jispiċċa fi ġnien. Il-ġnien illi fih kien hemm il-qabar ġdejd illi mbagħad jilqa' l-ġisem ta' Ġesu. Dan xi fisser? Fil-ġnien m'hemmx post għall-mewt. Fil-ġnien m'hemmx wisa għall-mewt. Għax iż-żerrija li tmowt taqgħu tmowt u tereq fil-ħamrija tkun dejjem fi ġnien is-sors, l-għajn ta' ħajja anzi ta' ħajjiet oħra. L-isqof Tonino Bello jirrakkonta daqsxejn ta' fatt fil-bidu tal-Ministeru Episkopali tiegħu ġewwa Molfetta fl-Italja, fis-sud, fis-sawt tal-Italja. U jgħid illi darba daħal fil-katedral u maħajt kbir vojt jara kurċifiss antik medjevali imdendel. U taħtu kien hemm biċċa karta miktuba kitiba il-kappillan tal-katedral malajr bidejh kollokazzjone provizorja. Kollokazzjone provizorja. Fi kliem ieħor ġifri qiegħed hawnhekk b'mod provizorju il-kurċifiss. U meta ra din il-karta miktuba l-isqof Tonino Bello ħaseb illi kienet it-titlu tal-biċċa xogħol tal-arti, kollokazzjoni provizorja. U wara li għamel iċ-ċelebrazzjoni u ħireġ mill-katedral li dur fuq il-kappillan u qallu ara ma jfettillekx tħarku dak il-kurċifiss minn fejn hu. Ara ma jfettillekx tneħħija dik il-karta li ktibt taħtu. U jkompli Tonino Bello. Għax il-kurċifiss id-batija tagħna, id-batijiet kollha tagħna huma kollokazzjoni provizorja. Id-batijiet kollha tagħna huma marbutejn biżmien,
mhumiex għal dejjem. Id-batijiet kollha tagħna huma bħal dak il-kurċifiss li qiegħed hemmhekk għal ftit ħin. Aħna wkoll. Id-batijiet kollha tagħna u mhix tal-moħħ, u mhix tal-qalb, u mhix tal-ġisem huma għal ftit ħin. Għax hemm ġnien li qiegħed jistennina mmutu fih. Ħalli bħal Ġesu kull wieħed u kull waħda minna aħna li mitna minħabba tbatija li nġarbu. Bħal Ġesu nkunu żerrija li tmut biex tagħti l-ħajja. Issa se nresqu quddiem il-missier it-talbiet speċjali għal diversi kategoriji ta' bnedmin. Hija talba li sa minn żmien twil ilu ssir faqda sħiħa mal-iben li ta' ħajtu għad-dinja. Għall-Knisja. Nitolbu ħuti eżis għall-Knisja qaddisa ta' Alla biex il-mulej Alla tagħna jagħtiha islim u jaqgħadha u jħarrisha fid-dinja kollha u lilha jagħtiha ħajja ta' paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Int permezz ta' Ġesu Kristu rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Għall-Papa Franġisku. Nitolbu wkoll għall-Papa Iljun biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala isqof u jħarsu jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu għad-dis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li l-ħaq tiegħek u s-sis tal-ħolqien kollu fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna ħares bit-tieba lil Papa Magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lil poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Għall-fidili kollha ta' kull ordni. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna Anton, għall-isqfijiet u l-presbiteri u djakni kollha u għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispirtu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi l-ġisem kollu tal-Knisja. Għatti widen għat-talb umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grad bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Għal-katekumeni. Nitolbu wkoll għal-katekumeni biex il-mulej Alla jħenna lihom u jiftħilhom qalbhom biex jagħtihom il-maħfra ta' dnubithom bil-ma'mudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek buli ġodda, għaw il-fidi u l-fema tal-katekumeni, għatihom twelid ġdid bil-ma'mudija u l-qaħħom fost l-uliet adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Għall-għaqda tal-insara. Nitolbu wkoll għal-ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulej Alla tagħna jagħtihom li ħabirku għal-verità u jiġmagħhom u jħarrishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil ulidek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'ma'mudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Għallut. Nitolbu wkoll għallud li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu quddiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u lil-nislu, ilqa' bit-tieba t-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għal-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Għal dawk li ma jemnux fi Kristu. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu, imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek, għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxejn u nfittxu li nifhmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Għal dawk li ma jemnux f'Alla. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira ifittxu dak li hu sewwa u jistħoqilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistriħu fejk. Għamel lil kol kemm huma minkejja tfixkil u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-kol bi Kristu Sidna.
għal-mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna jmexxi l-qalb u l-fema tagħhom skont ir-rida tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tieba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jiggvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Għall-imġarbin. Nitolbu ħut jeżis lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex jisaffi id-dinja minn kull tagħlim qarrieq, ibiet il-mard, jeqret il-ġuq, jiftaħ il-ħabsijiet, iħolli rbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, ireġġa' lura lil min hu imbiet minn daru, lil morda jagħtihom saħħithom u jagħti salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, farax tal-imniktejn, qawwa tal-imħabtejn, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Qegħdin naraw li ċ-ċelebrant jinżel ħdejn il-bib tal-Knisja biex minn hemm iġib is-salib u fi 3 darbiet iħabbrilna u jurina l-għowda li fuqha ġie msallab is-Salvatur tagħna biex jaqgħadna mill-ġdid mal-Missier. Alla tant ħabbna li ta' lill-Ibnu l-waħdini. Kull min jemmen fih ikollu l-ħajja. Bħalma l-poplu ludi ħares lejn is-serb tal-bronż magħmul minn Mosè u fih. Hekk ukoll aħna ser inqimu s-salib l-għowda tal-fidwa tagħna. Għal kull tħabbira tas-salib ninżlu għarkubtejna waqt li nwieġbu billi nkantaw flimkien. Araw il-għowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna. Bil-wieqfa. Araw il-għowda tas-salib li fuqha ġie msallab
is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għal kubtejna. Bil-wieqfa. Araw il-għoda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għal kubtejna. Issa li ġejna murija s-salib li fuqu ġie msallab Ġesu, se nirsqu lejh u bil-qima kollha nbusuh, se nitilgħu bħalma nitilgħu fit-tqarbin. L-ewwel jersqu s-saċerdoti u l-abbatini, imbagħad dawk li qegħdin fil-korsija u wara joqorbu tal-ġnub, inħallu l-għaxers imexxuna.
Issa s-salib jitpoġġa fil-għoli fuq l-artal bejn żewġ xamat. Illum jixraq li għalkemm ma jkunx hawn il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija fit-tabernaklu, b'sinjal ta' qima x'in ngħaddu minn quddiem is-salib nagħmlu ġenuflessjoni. Min hawn u ftit ieħor se jinġieb is-sagrament biex ilkoll inkunu nistgħu nitqarbnu bil-ġisem u d-demm tal-mulej. L-artal illum jintrama bl-iktar mod sempliċi u jsir ir-rit ta' tqarbin. Sadattant nistennew fi skiet fil-waqt li jsiru tħejjijiet li hemm bżonn. Inqumu bil-wieqfa. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mit-teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli binalla l-ħaj li bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ista' ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejja. It-qarbin se jsir bħas-soltu quddiem l-artal, fin-nofs, fil-ġnub u quddiem l-artal tar-repożizzjoni. Jekk joġobkom inżommu l-ordni u l-ġabra u nitqarbnu fl-aktar post qrib ta' fejn ninsabu.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dal-lemil tiegħek ta' ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, ta' masħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġ. Qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-ħruġ isir fis-skiet mingħajr kant u aħna l-koll mistiedna biex ħin tintemm iċ-ċelebrazzjoni inħallu dal-imkien fis-skiet u l-ġabra.